Adrien Delija u Pier Portelli immutaw meta ġew biex jiġdu quddiem il-Kummissarju għall-Standards dwar allegat aġir kriminali minn membri tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Żvela dan il-Gazzetta Kulħadd li rapportat kif dawn l-allegazzjonijiet kienu qamu wara riżenja ta' Pier Portelli minn kap eżekuttiv ta' Medialink f'Ġunju li għadda għal pinkwit kbir fil-Partit Nazzjonalista. Fl-ittra ta' riżenja tiegħu, Pier Portelli kien kiteb li nies fil-grupp parlamentari kienu qed isostnu u jgħinu attività kriminali minn persuni li ridu jeħilsu minn Delija. Din il-kitba kienet waslet biex fit-18 ta' Ġunju ċertu Marco Farrugia talab lill kummissarju tal-Standards jinvestiga. Iżda l-investigazzjoni ma waslet għal-imkien għaliex Portelli u Delija ftit li xejn ikkoperaw. Dak li kiteb fl-ittra Pier Portelli ma derx li kien lessi sostanzja meta der quddiem il-Kummissarju għall-Standards George Hisler. Dan anki jekk l-akkużi li għamel kienu mill-aktar serji, tant li fi kliemu stess kienu ta' natura kriminali. Portelli ma żvelax l-ismijiet tal-membri parlamentari li kienet jirreferi għalihom fl-14 ta' Ġunju. L-informazzjoni li provda ma kienx biżejjed, qal il-Kummissarju Hisler, dan anki jekk skont il-Kummissarju seta' jidentifikhom. Lanqas il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrien Delija ma tefa' dawl fuq il-każ, sansitra qal il-Kummissarju li ma daħalx fl-allegazzjonijiet li ta' Portelli u qallu li mhux se jiddiskutihom ma' Pier Portelli. Il-Kummissarju għall-Standards kien ċar ħafna meta kiteb li dak allegat lilu seta' kien materja li tintbagħat għand il-Kummissarju tal-Pulizija. Iżda fid-dawl tan-nuqqas ta' tarif li ngħata il-każ donnu weħel biex Delija għandu fil-grupp parlamentari tiegħu persuni li għalkemm saru allegazzjonijiet kriminali fil-konfront tagħhom ftit li xejn għamel biex jara x'kienu u kif setet toħroġ il-verità. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.